l-art din id-darba għal għawnek għanna park naturali, bellezza, immesċi għan l taqma ma Vince. Kif inti Vince? All right. Grazzi, all right. Thank you, tali l-istidinta. Għawnek Vince qed jieħu xsib, mux bis il-Wildlife Rehabilitation Center, ma diversi programmi oħra il-li għedin joperaw ġoċro plaġina, għan nittħlu fl-imkien għana xaw. Għax, man dubju il-li ħafna nis li għadhom għazġewġ fil-fatt, milux li feta, hissa park raġa, wara l estajna l-proġetti kolla u l-ideja u għessa l-ovjament u għaz l-esti dal-proġetti n-nis jistaw jiġu jgawdu l-ambjent naturali għawnekka u l-facilitajt li you n-offru know għan nis biġedu għost. Dinja <trat> area <trat> li jitkopri kemill <McConnell> كيلومتر اللي عم فيها 155,000 1000 متر شي جميل وكلها محاوله سجل اللي كانوا ديجا ادنا هناك اللي حاولتوا طول السنين كم لكم تهدوا حسابها وشي صار بروجكت كبير تاع ريستاور هناك كناو بيانت انفازيف اللي تنخو وكومبلين ابات نزيدو فيك ان ديغرادات تحاولوا كوازي الفي سجره وربوشل انديجيني مالتين biex nżidu l-ambjent malti kif kien anki sar studju kif seta kiena il-post anki eluf il ta' snin ilu, pero mbagħad ukoll ranġajna posti toħra bħal muxxari u l-isteppa li kienu fi stat dilipitat minħabba eh, is-snin ta' abbandun eh, li kien hawn li mbagħad irġajna tajnijom ħajwa minna restaw s Allura hawnhekk kemm min ġieti jiġi f f'ambjent naturali tal-gżer Malti. Daqshekk Issa ħammorru lejn il piknik li huma Dan il-post huwa aċċessibbli għall-pubbliku kuljum mit-tnejn sal minn filgħodu sal-ħamsa ta' filgħaxija. Għam u koll peres li ħna nemmnu li l postiet ħodur għandhom jilqaw il-kullħat, għanki fejstajna minn arma minn natura minn ħadċessib li għanki bċersu bżonni speċjali. Bħal per eżempju għam nifkaw per eżempju. Jo pushers u koll. pushers, ġifiri, il-ju maħħa, ta' familja Nekka minna għanki, anki peres li nemnu ħafna l-accessibilita l-kulħat anki daw tip ta' picnic benches li wieħed anke kugum wheelchair peress li di na parti jitwal bil wheelchair u għawdi u jkompli għal familja jisu jgħat fuq il-mejda u koll. u dan u material materjal? dan huwa materjal riċiklat kollu, E, mamul għal daw tip ta' ambjenti u anka resistenti għal nirin biex anki għahna diselfa gwardija u meta jkunem għatti ta' vandalizmu li sfortunatament għadhom iġru għom għal kol. Għadini tal-park, Fat, għawnekka ki għal-parti najdu la il-fejawil jel li għal-parti ta' xari, tip ta' ambient ta' xari, għawnekka u tip ta' ambient li għajdu l steppa, u fejk indigradat l-mastajniċ namlu restawr fih pal-dil-parti li konna fija sar ta' xwil si ta' siġar, għallura minna speċi ta' Mediterranean Woodland Zajra, bit-tip ta' pjanti u li sibu fi malti. Dan tal rara ra' kemmu?

fil-bot emmek kif tara l-snuber ha l-snuber jidda li jogħġbu tinsi xi ħna meta bdejna nħawlu star studio xjentifiku biex naraw li ma siġġarhom jistgħu jmorru hawnhekk għaliex għandek siġġar li hawnhekk pereżempju jbatu kien titħawel il-balluta il holmok ma tiħux għax mhux tajba l dan tip ta' ambjent. manna l-ġummar tara dderu hawnhekk dawk huma pjanti jew jew ir-riħan ma pjanti li jfilħu, però Kifat li l bi bistudju, ktar matmu lej il-bahar, ktar jem tamarisk, li għat jilqa il-li rieħatu l melħ għal pjanti l-ohrajn. Dina, Il-mot ta' kifinu mi bni... Il-mot ti tinsiġ dan il-bini li kien ta' dojċe kien diġa bni b'energy friendly, energy, energy efficiency features. Fil-fat anki l periti ta' għana kienu ta' pari li nkomplu mux bis nir-restawra, għan komplu biex nuru kif sustainable building jista' Fil-fat għanna per eżempju għanna dawli li biex jizommu l-bini cool fil-sajf u s-sum fil-xitwa, zidna s-sampipes biex jindawlu ġewa minn ma tħol s sħana flok skylights, għanna il-fruf għamin uħter mar insulation l-ilma kollu ta' xita li inġabar mil par kollu nuzaw għattis u għanki nuzaw l-ilma ta' drana xamne ka' l-insaffu għal second class water biex insaqqu minħabba n-nixfa li għaw malta għabba climate change iġveri dana għedin nuru kif il-bini kollu għa sostenibli u kolla ti rispetta l-ambjent dan it tama risk li kien b-sistema ta' Grow Aces, sistema ġdida, kena sponsor principali li jena fi għadi. Ja sistema li jtintuża l-lum anki Dubaj, fetti provaw għawlu fil-dezert, provajni Malta kif tafu kena sena ta' nixfa. Dawn għandhom bis sena kif tara għam t tġa kibru. Ja sistema li tġbollum dita' mill-arja, u anki l-matasċi ta' ġo tibta' mil

ftejim mal l-gvernax ovvjament il-Ministero tal-Ambjent e nafta l-proġett minħabba ħabba dikin fondi tal ju u li ju mattik il fondi kolla. Kien sar ftejim li parra ħan jihdossi planni lokali li feruti li ħan fuqhom. fuqom. Għaw ħan zommu li ġu konfiskati mill autori jiet għax jikunu daħlu illegali. Sekem bil-qorti ta' tas sejsir minnom, ġifiri ħanajdu um, ek jisu ħaw sinka jom daw biex jiexu ħajja ħjar skemmet et jina tal-kas un wara li jina tal-kas minem jiġi deċis il-futur taħħom sejsir minnom u kol li jett nipruva għon forsi nirpatriawom għan il-pajis li minnom ġew. Un l ħar ħaġu li ktar ħaġa u kol li ġej li jina hija il-ċentru ta' riabilitazzjoni tal-annimali għabbadna s-witt imma fl-istess ħin nalla għanna ċentru bħal dan. Sammurru fieħ. l parti fej, ħajkun jt il-publiku u għal-parti edukattiva Per-reżempju, ed-din nuru r-realtata l-ħajja. Per-reżempju, f'kieren għalaw daqqa ta' Daw kolla r-ritratti meħodina u Malta, mux ġifiri minn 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 volintira f'kieren li t-kebbbu. Per-reżempju, għattaraw din il-fekruna, nisal-vajna li kienet imkebbba ġodi. Di fekruna li għanna un-nekka, s-sunnara ġowa jew uħra li kalla s ħirġa min minn ġuħalla. L-istess, per esempio, daw tip, etnuru għawri ta' taħi, per esempio, dini sunnara li ġilid kolla fekruna ġofija biex taraw kemmi gbira eh, ma, ma' idi. l-istess, hawnhekk nekket nuru għankir il-kobor tagħhom, per din dini life size tal-logger hettert li konna fl-ipratana. ok? Pal-manna l-makow shark li huwa the same size u? U għanna dikija rissow dolfin, wahda mid dolfins li ġili konna salvatax taħħaw kol. Sanna per esempio, et naraw kol affariet uħra, per esempio, nifet li iċemplu nan Man sefx dan u wasktar tal-animali, ġifiri konna ħafna animali feruti Per esempio, nifet li intlaqtu minn grass cutters. Uħrajn li per eżempju kollum il-ringwer minnħabba impatt san kimma l ambjent Sri plin sibu għahlu fkens tal-birra jew ta' soft drinks. mu da u da' u għamnekka u kol. Iġviri għamnekka t-nuru għanki per eżempju da' xruħ. Għafna nisbu mux ġordin, xru għal-kamjedu ġurdin ta' għeddu motwil, twil jew monqar, bu monqar. U dak kwaħel fil-kolla ta' ġurdin li għakajn jgħin bat il-volintira ta' għaniprufaw inatfuħa. Għaw nekka għanna bets li dal-axħar jt-sirkom u li fet il-lej li għaw Per eżempju, fġunju li għadda kena fuq minn mitkol ta' babies li għaw minn malom minħabbal nixfali kina. Firri, ija xaħġa li tibda tara l impatt tal-bnidem kem kultant t-teffet u l annimali Xaħġa għafna nisaj duħobbu l-annimale, pero t-taħseppu kolli daw jekkina ħanarmi plastik, ħanarmi xaħġa. E ħekk mxed nati għas t-tibdil t bil l-eleqxin t-tiħaj, daw ħeċu mbattati min daw t ta’ taħħġijil. Għintanaj. Għandini għal-parti fej jt-tnżommu l-fkjiren li għu ferru Għal-parti li għamnek għanna na bil bil-il-mabahar, għal-iss jt

tiġa xlif ħaret zew smetri, għax aħna nitrattawom biex joħroġ xlif mill-istonku. Ħassil l-operazzjoni biex issa il-parti ta' xlif li marbut ma' s-sunnara tinqata, għaliex is-sunnara fejn il-veterinarju għalinna ma tistax toħroġ fil-każ ta' dik. Però Policenza qiegħda tirrispondi ħafna, tiekol tom normali u għalek kull marridu namlu s-sanneħu la xlif li għaddej mill-istonku l msaren biex ma' mill-issara toħra għalin kunu til għuħa Mela, għamnek il-Sonja, Sonja kienet għadda minn dawk il-fkiren li til-fet pala minnom, il-flipper, għalli kienet imkebba propju ħafna marin debris, kart tal-bahar, li għatala ċirkolazzjoni u ovvjament il-flipper bittik kankra. Għalli kena n-operawa, il-flipper il-ħazina t E, issa għetin għamlu la barra li għet tu għati u għandal-medicini e, u għet fiq intu għa fizioterapi biex għanki tista’ tom għalli tkun tista' istatakba t-il-ħut tarġa me ta' tkun fil-salvaċ. Dejna n fkiren f bif inna bosta snin għalli x sistema u kol fej bejnna ta' sponsors n satellite trackers u zdom muxirħas pero bi satellite trackers jtik ċans it li s-segwil fekruna segwil, -fakruna. segwil -fakruna, mi

Bil-Libja telat Sardegna, sardenja Korsika, Barcelona, u raġat nizzet l-ura Libja u Tunezija. Da kollu fit il xar bi-speed normali ta' fkiren li kellum l-erba palit, u anki bis-satellite tracker senna naraw anki feti għafti kolla, xaħna nafu fil-Mediterran bej ċentri kolla bħaltana fejem postijiet fej l-fkiren jifu jiklu. Allura nkunu muħna mistriħin li metanit il-ufekruna dina muġbis eċet imma complete higher normal. Għandek kanna issa l-parti l oħra l-annima l, l oħra dawn u matal nifet, nifet li nifet li kunu ġabu innis, jgħu jew sabu għom, feruti fitri, għu l-għom Iva, skont eh, il-problem li għandu nifet, għaxi konna nifet li jizzlu jkunu għanki kważi mejtin bilġu għal nkunu intuwa Mikkel biex jirrikaverja u il health taħħom. Oħrajn u jkollom xie mart jo jkunu minn xie klejp ta' Kull wieħed jivvarja. Ikonna u koll numru ta' babies. Numru ta' babies hija realta oħra li nintaqaw maħħa minħabba li jittajjar, tittajjar il tagħhom taħħom per eżempju fit-toro. Minħabba il problema ta' traffiku li għanna u dawn ekxat ma' jussibom se kemm kollom 16 weeks jispiċaw imutu. Ġifiri għamnek kan għaddu għom minn babies għal nalmu kif jibdaw jiklu bebbu u xuek li u kelli normalment jisibu fis s biex mbatt nitilqu għom u kol. jiġu l-veterinari? Iveħe, noperaw jow jiezaminaw l-animali li jitlu nawnek għat. Insiex, issa 1200 fis sena Allora, għamna kħagġi li konna animali li jitflu jikunu fistantu gravi li ovvjament lo għagġa li konna bżonnu li l-veterinarju jgħalom u jgħajdinna xandom bżonn. Mm -hmm. Minem jibda e yes, l proċessum sun ta' Ma nisewx, jisus ptara għamna kħan, flok sptar nis btara animali jkxfu bħal-issa il-tempju li huwa 3000 years before Christ dak u għatempju kol bħal-ħagġar imu li imnajdra ġifri jumma għu mandu l-ekwinox mija u kol ma mekkam il-passax per eżempju bieċit mil-ġebel li jtjinkxfu ta' għadik jisab bieċa ġebla ġifri u ħajitla li jistajissalva bieċa u mnevvita u li għal-bahar ħajitċaqla issa jek man sal-ekkuwa l-parti ma ftit jintra ma kollu għaw, lo dil-kamra għat-tempju, um, jekk u gbarum bat-heritage Malta jiddeċi iddu fejsej eddu. The Local Traveller jiex t lil visit Malta, Ministeru għall ekonomija Fondi Ewropej u Artijiet. Gazan Mamo Insurance. Enemed. Ministeru għall-Ambjent Enerġija u Intrapriza u Ministeru għall-Inklużjoni Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Nishtin nirringrazzja u koll l-Index għal-ħwejjeċ.